Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk fjum il-mulej biex niċċelebraw fl-imkien l-Ewkaristija fejn niltaqgħu ma' Ġesu fil-kelma u nirċivu lil Ġesu u niklu lil Ġesu fl-Ewkaristija. Għalhekk bi preparazzjoni għal dan il-misteru hekk għaddejs li ser nofru għar-ruħ għall-erweħ tal-familja Piżani ejjew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq din il-quddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bejn il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemejn tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek loli, Ġesu Kristu fl-imkien mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier. Amen. Nitolbu. Oħla ta' dejjem li tista' kollox għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li huwalla miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Is-sagrifiċċju ta' Kristu. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Il-mulej oġbu jaksu bil-mart talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni. Huwa tjara nisel u jtawwa li jemu u r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-batija tiegħu qatt jara d-dawl, jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bieħu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħar lill-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki t-tama tagħna. Ngħidu flimkien ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki t-tama tagħna. Sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà u għamel. Huwa jħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ngħidu flimkien ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki t-tama tagħna. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu, biex jeħlishom il-mowt ħajjithom u jħajjihom fi żmien il-ġuħ. Ngħidu flimkien ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki t-tama tagħna. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki t-tama tagħna. Ngħidu flimkien ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki t-tama tagħna. It-tieni qari. Nersqu b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti. Meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smawiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir il ma jistax jgħader id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħnina u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħar lill-Alla.
Jogħġobkom nqumu bl-iqfa l-Evanġelu. Bien il-bniedem ma ġiex biex jkun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġakbu Ġwanni u l-Zebedew resqu lejh u qalulu Mgħallem, dak li ser nitolbuk iriduk tagħtihulna. Xi tridni nagħtikom saqsihom, huma wieġbuh, ħallina noqogħdu wieħed fuq l-lemin tiegħek u lieħor fuq ix-xellug tal-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom ma tafux x'intom titolbu, għandkom ħila tixorbu il-kalċi li ser nixrob jien u titgħamdu bil-magħmudija li biha ser nitgħammed jiena. Għandna qalulu, bad qalilhom Ġesu, il-kalċi li ser nixrob jien tixorbuh iva u titgħamdu wkoll bil-magħmudija li biha ser nitgħammed jiena. Imma li wieħed joqgħod fuq l-lemin jew ix-xellug tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jiena, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal Ġakbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom tafu intom dawk in-nies il-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqkom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqkom. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun lil sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnatfu minnu biedna. Ġakbu u Ġwanni kienu laqmuhom u liet ir-rat. Dawn kienu l-ewwel żewġ apostli li Ġesu sejjaħ warajh. Kienu liet Zebedew u kellhom il-ommhom ukoll kienet marret tiġġieled ma' Ġesu biex tgħidlu li irid ipoġġihom fl-aqwa post meta hu ikun fis-saltna tiegħu. Dal-Vanġelu Ġesu kien għadu kif ma qrajniex illum imma qabel ftit qabel, Ġesu kien għadu kif ħabbar li dieħel Ġerusalem fejn hu jirċievi l-glorja, imma dawn iż-żewġ apostli kull ma semgħu dik il-kelma l-glorja. Għax Ġesu kompla jitkellem u jgħid li kellu jiġi tradut u maqtulu. Kif semgħu glorja dawn bħalma jiġri lilna il-poter għamel bihom. U kull ma semgħu glorja dawn qalu daħ jidħol Ġerusalem, jieħu xi saltna u mill-ewwel qalulu mhux talbuh ta' irriduk, anzi ser nitolbuk irriduk tagħtihulna. Issa dan forsi pretendew hekk għax kienu l-ewwel żewġ apostli. Il-punt tiegħi huwa dan għalfejn ġejjin. Aħna llum qed ngħixu f'soċjetà fejn il-kompetizzjoni hija qawwija, anzi ngħixu ħajja ġirja sfrenata anke lil uliednek qed inrabbuhom. M'għandniex qed ngħid li m'għandniex nedukawhom, ma qed inrabbu l kulħadd studja, ilħaq l-ewwel degree, it-tieni degree, it-tielet degree, tista' taffiċ il-ħadd ieħor biex tilħaq fl-aħjar post taqafġu wkoll. U dejjem irridu nilħqu x'imkien isna qatt ma ħanħanslu qatt. U din hija li qed jikkawża l-frustrazzjoni fil-ħajja tagħna. Dejjem irridu, dejjem irridu, dejjem irridu, dejjem irridu, dejjem irridu. U isna qatt ma nilħqu fejn irridu naslu. U nimbuttaw u nagħmlu minn kollox din jgħidula il-kilba għal-poter li qed titnissel fina fil-ħajja tagħna u qed inkunu imdejqin għax qatt ma aħna ħanilħqu għax jekk tilħaq kif tilħaq f'post
jurik x'imkien ieħor, kif tilħaf dak il-post, jurik x'imkien ieħor. U qed nissel fina frustrazzjoni. Din kienet marda tal-apostli wkoll ta' fil-fatt l-apostli sħabu eru għalihom u marru jgergru. Ġifdi mhix xi ħaġa li bdiet illum ta'. U Ġesu x'jagħmel? Ġesu x'jgħidilhom? Jgħidilhom dak il-post li tħejja mhuwiex jieħantijulkom, ma dak tħejja għal minnu. Issa Ġesu fil-glorja tiegħu, x'kienet dil-glorja tiegħu? Kien il-kurċifiss. Ma ninsewx li Ġesu kien mibewt mill-missier. Il-missier bat il-libnu fuq missjoni fid-dinja biex imut għalina u salvana. Min kellu miegħu Ġesu fil-glorja tiegħu? Il-glorja tiegħu ta' Ġesu, it-tron ta' Ġesu għal-kurċifiss. Żewġ ħallilejn kellu. Wieħed fuq l-emejn u liħor fuq ix-xelluk. Ġesu umilja ruħu biex isalva il-midinbejn. U l-ironija jew is-sabiħ ta' dawn iż-żewġ ħallilejn, wieħed aċċetta l-invit ta' Alla u salva. Ġesu għamlu l-tnejn l-invit tas salvazzjoni u l-ieħor Alla ħallina fil-libertà li jenna jħallina fil-libertà. Ma Ġesu mhux bħax-xitan, ix-xitan daqqa ta' seq fil-bieb ta' qalbna u jibqa' dieħel. Indunaw, ħablu ftit moħħkom, il-ħażin ma jirrispettanix. Jibqa' dieħel ġa qalbek. Alla itektek bil-mod, jekk trid int tiftaħlu, jekk irid jien niftaħlu. Ġesu ġie biex iservi, ġie biex imut għalija u għalik. Ġie biex jilbes il-fardal, jinduna li jimmidneb, jinżel arkub teħi qudiemi u jaħsel li saqajja, għax iħobbni. Issa din it-tielet punt huwa dan, kif ħadd applika għalija fil-ħajja ta' kuljum? Fiż-żwieġ. Jekk jien nidħol fiż-żwieġ biex inkun servut, jekk jien nsir qassis biex inkun servut, u mhux biex nagħti ħajti lil ħadd ieħor, jekk jien ħanilħaq f'post tax-xogħol biex inkun servut, jekk jien kull ma nagħmel idur fuqi, mhux ħansibu fer f'ħajjitna. Il-fer jiġi kemm jien kapaċi nservi. Jekk jien bħala saċerdot nippretendi li kulħadd jinżal il-kappell, kulħadd isellemli, kulħadd jagħmel il-reverenzi. Flok ma jien ninża u nilbes il-fardal u ninżel arkub tejja biex naħsel saqajn ħadd ieħor, is-saċerdozju tiegħi ma jiswa xejn. Dan japplika fi żwieġ. M'hemmx imħabba mingħajr sakrifiċċju. U dejn il-miżewġin jgħalmu jieli tafu aktar minni kemm tittamel sakrifiċċji biex trabbi l-ulijiet, biex tibqa' tħobb. M'hemmx imħabba mingħajr sakrifiċċju, ma rridx indewwimkom. Dan li rrid ngħid jiena. Żewġ punti. Id-dinja tal-lum qed timbuttana biex dejjem irridu, dejjem irridu, dejjem irridu, dejjem irridu, dejjem irridu. U meta wieħed dejjem irid qatt ma ħajkun kuntent. Irridu nas li jien f'ħajti wasalt sa ċertu studju. Taqsek, nieqaf hawn. Issa ħanipprova nagħti ħajti għas-servizz biex ngħin il-ħadd ieħor. Hemmhekk issib il-paċi. Għax aħna l-paċi kif jgħid San Franġisk, meta nagħtu aħna nirċievu, meta nħobbu aħna nkunu maħbuba. Issa dan kulħadd irid japplika fil-ħajja tiegħu, ħanieqaf fil-familji tagħna, jien fis-saċerdozju tiegħi. Kulħadd fil-pożizzjoni tiegħu, anke fuq il-post tax-xogħol, jiġifieri nitolbu l-Ġesu ta' il-ħajja tagħna tkun ta' servizz kemm jista' jkun, speċjalment fil-familji. Qiegħed hemm bħala missier biex inħobb lil marti u lil uliedi ta' servizz. U taraw kif il-ħajja tagħkom tinbidel u ssibu ċertu paċi f'ħajjitkom. Din niggarantijilkom jiena, mhux għax ġejja minni, għax ġejja minn Alla. Ssibu ċertu ferħ fil-qalb tagħkom illi ma jtijulkom ħadd li falla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdieni ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul,
natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuħ għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fi tielet jum qam minn beluwiet skont il-kotba mqazza u tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fhom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistaqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Illum li smajna leħen il-mulej jistedinna biex naħżnu t-teżori fis-semma nitolbuh l-għajnuna ta' grazzja tiegħu biex qawwijin bil-fidi nagħmlu dak li jrid minna. Qiegħed mulej mal-Knisja tiegħek hija tistedinna biex fost it-taqlib u t-taħwit kollu tad-dinja tal-lum ma noqsu qatt mill-fidi tagħna nitolbu. Wetta lil dawk kollha li b'qalbhom maqtuwa minħabba t-tiġrib u l-ħażen kollu li hawn f'din id-dinja biex ma jonqsux qatt mill-fidi tagħhom nitolbu. Kun dejjem mal-poplu tiegħek f'pajjiżna biex dejjem jibqa' sħiħ fil-fidi li wiret mingħand missirjietu nitolbu. Tolbu għal-mejtin kollha tagħna, speċjalment għal dawk l-erweħ qegħdin nofru din il-qudiesa għalihom nitolbu. Għader nitolbuk mulej in-nuqqasijiet tal-fidi tagħna li spiss wasluna biex inwebsu rasna miegħek u nġarbuk nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox ara minn kemm tiġrib ninsabu mdawrin. Ħenna għalina jekk spiss aħna nonqsu mill-fidi tagħna bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Għatina mulej li permezz ta' dawn id-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien nrodulek ħajr. Għax int fil-ħinina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil-libnek il-waħdini biex jifdina u rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub. Biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid
id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qadisin kollha tiegħek infaħruk fer kbir intennulek u ngħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġerat lek il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nufrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna, b'mod partikolari fl-erweħ tal-familja Piżani li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Daħħalhom nitolbuk quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, int li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarisx lejn tijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu laqda li trid fija li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Niswew li nasent qarnu bija mal-dejja. Ħaruf ta' Alla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna għalina.
Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf ta' Alla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lina se nitqarbu bihom mal-ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem amen. Leave
nirringrazzjaw il-Ġesu li jinsab fil-qlub tagħna. Ekku nitolbuh jagħtina l-grazzja li nkunu servijumli fil-Knisja tiegħu. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sakramenti mqazza nimxu l-qudiem fit-triq tajba, hekk li neqdew sew bil-ġid tal-art u nikbru fl-erf bil-ġid tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nagguralkom il-ġurnata tajba.